F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar sensiela ta' miżuri kontra t-tixrid tal-coronavirus li ġew deċiżi fl-laqgħa tal-Kabinett. Dr. Abela ħabbar miżuri ċari dwar attivitajiet tal-massa li se jibqgħu fis-seħħ b'mod indefinit. L-events tal-massa fil-beraħ ma jridx ikun hemm aktar minn 2000 persuna inkella ma jsirux. L-events tal-massa li jkunu qegħdin isiru fil-magħluq se jkunu limitati għal massimu ta' 750 persuna sakemm ma jingħatax avviż mod ieħor. Mistoqsi dwar il-festa ta' San Giuseppe fir-Rabat, dik ta' San Patrizju u anke l-lob tal-kampjonat tal-futbol Malti, il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jimxi mal-pariri mediċi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Fl-isfond ta' dan huwa qal li s-sitwazzjoni tista' tinbidel minn ħin għal ieħor. Mistoqsi dwar l-iskejjel, il-Prim Ministru kien ċar. Sa dan il-mument ma il-professur Charmaine Gauci jiena noqgħod fuq il-parir espertu professjonali tagħha bl-ebda mod ma tagħtinx indikazzjoni li għandha tingħata direttiva li jingħalqu l-iskejjel. Jekk ikun hemm bżonn dik il-miżura tingħata, il-pariri kollha li għandna sal-lum huwa li ma jkunx tajjeb li nieħdu dik id-direzzjoni, li mmorru f'dik id-direzzjoni. U għalhekk ma hemm ebda lok ta' allarm u paniku fost il-ġenituri tagħna. Dr. Abela ħabbar ukoll il-Maltin li se jinġibu mill-Italja jridu jagħmlu kwarantina ta' 14-il jum, dawn se jinġabu bl-ajru u bil-baħar. Qal li kull vettura li ġġib il-merkanzija mill-Italja se tkun operata b'massimu ta' 2 xufiera għal kull traġitt. Qal li hawnhekk ukoll se jsiru testijiet fuq ix-xufiera. Huwa ngħaqad mal-appell tal-awtoritajiet tas-saħħa biex ma jsirx vjaġġar mhux meħtieġ barra minn Malta lejn postijiet milquta mill-coronavirus. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li twaqqaf kumitat biex jilqa' għall-impatt ekonomiku. Ktarna kumitat magħmul mill-ministri u tekniċi oħra li huma konċernati madwar l-ekonomija ta' pajjiżna, turiżmu ta' pajjiżna ukoll sabiex jittieħdu il-miżuri kollha meħtieġa biex jilqgħu għal dan l-impatt. Hemmhekk ukoll nagħti s-serħan il-moħħ. Is-serħan il-moħħ li għandna ekonomija b'saħħitha, ekonomija li hija waħda reżiljenti, finanzi tal-pajjiż li huma sodi li jifilħu kompletament għal dan l-impatt. Filwaqt li appella għal kalma, il-Prim Ministru mhux biss rimarka li pajjiżna huwa mħejji u għandu s-sitwazzjoni taħt kontroll, iżda tenna li m'hemmx lok għall-allarm. Kuraġġ li bih se nelbu din l-isfida li għandha d-dinja qudiemha. L-kuraġġ, is-serħan il-moħħ, il-kalma u t-tranquillità. Għada jerġa' jisbaħ jum ta' xogħol normali u jum ta' skola normali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.